Numru kbir ta' sindki jinsabu frustrati bosta jgħidu li ma jistax ikun nibqgħu sejrinek, preferenza għan nuqqas ta' appoġġ mill-gvern u għal fatt li ħafna poteri qed jittieħdu mill-kunsilli għal il-gvern. Dan ħareġ waqt laqa organizzata mill-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali li għalija attendew sindki u viċi sindki, numru ta' għaqdiet mhux governattivi, entitajiet u aġenziji governattivi. Matula kienet diskussa l-viżjoni sal-2024. Il-laqa segwit seduta parlamentari ta' sindki fid-29 ta' Jannar fejn fiha is-sindki urew frustrazzjoni għaliex mhux isibu assistenza u kooperazzjoni biex iwettqu dak li għalih ġew eletti. Fl-okkażjoni tal-laqa Robert Kutajjar wib u kellim tal-Oppożizzjoni għal konsilli lokali f'messaġġ irrekordjat qal li hemm bżonn ta' aktar appoġġ u poteri mill-Gvern ċentrali. Nappella lill-Gvern biex iva flimkien mal-Oppożizzjoni naraw kif verament lilin mill-kliem lilin minn ħafna ukoll stampi koloriti, però meta wieħed jasal fil-verità il-kunsilli lokali qed naraw milli qed jonqsu dejjem mir-rispett min naħa tal-awtoritajiet tal-Gvern. Jiena nittama illi fix-xhur u l-ġimgħat li ġejjin bis-serjetà il-kunsill lokali jsibu l-appoġġ min-naħa tal-Gvern biex verament allura jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. Robert Kutajjar qal li inutli nitkellmu dwar riformi jekk l-awtoritajiet u l-aġenziji tal-Gvern ikomplu jkunu arroganti fl-atteġġament tagħhom fil-konfront tal-Kunsilli. Robert Kutajjar appella lill-Gvern biex il-proposti tal-Oppożizzjoni li l-Gvern skarta flek imsejħa riforma jiddaħlu mill-aktar fis possibbli fl-interess tal-ġid komuni. F'dawn il-proposti fost l-oħrajn wieħed jista' jsib modi ġodda fl-allokazzjoni lill-konsilli bla ma jiżdiedu taxxi ġodda fuq ir-residenti li l-kunċett tal-community policing imressaq mill-Oppożizzjoni jiġi introdott fl-bliet u l-irħula kollha f'pajjiżna kif ukoll li l-aspett soċjali jingħata l-attenzjoni xierqa. Dan billi jsir studju dwar l-impatt soċjali għal kull lokalità minn kull kunsill lokali.